Il-Ministru Mirjam Dalli ma tridx tajt l-ammont eżatt ta' kemm kienu l-familji affettwati b'dak illi isejħitlu żball fis-sistema tal-arms meta fil-verità kien serq mill-kontijiet tad-dawl. Kien hemm ammont żgħir ta' nies li kienu 110,000. li kien hemm ammont żgħir ta' nies li kienu affettwati u li ma nies ġew indirizzati mal-ewwel. Spjegat ukoll li jekk għad hemm xi nies li jistgħu jkunu affettwati jikkuntattjaw l-arms l-ammonti huma żgħar ħafna. Waqt konferenza tal-aħbarijiet dwar l-iskart, Mirjam Dalli affaċċjat numru ta' mistoqsijiet mill-ġurnalisti brabta mal-iskandlu tal-arms u s-serq illi sar bit-tneħħija tal-ekoriduzzjoni. Fejn eluf ta' familji li kienu intitolati għal din l-ekoriduzzjoni ta' 25% ma tnaqsilhomx dan il-persentaġġ mill-kont. Ar minn hekk, l-arms ilha ta' f'żmien twil b'din il-problema iżda m'għamlet assolutament xejn. Fatti li l-Ministru Dalli innegat totalment meta stqarret l-iskonti l-entità tal-Gvern ħadet azzjoni immedjata. Madanakollu Mirjam Dalli ħarbet milli twieġeb dwar meta saret taf b'din il-problema u x'deċiżjoni kienet ħadeti bħala l-Ministru responsabbli. Sitwazzjoni teknika li inqalat meta l-arms bidlet is-sistema tagħha. Ma inti bħala Ministru x'kienet id-deċiżjoni tiegħek? Hija kif diġà spjegajtlek, hija sitwazzjoni li l-arms spjegat kif identifikat il-problema u indirizzata. Dan fil-waqt li l-Ministru provat tagħti l-impressjoni li kienu biss ftit il-persuni illi ġew affettwati minn dan is-serq. Semmejt li kien hemm numru żgħir ta' nies li ġew affettwati. Tista' tina indikazzjoni ta' kemm? L-arms tista' tik l-ammont eżatt, però huma ftit nies li ġew milquta minn din is-sitwazzjoni u li l-pożizzjoni tagħhom ġiet ratifikata. Però xieren, mijiet, eluf. Fil-mijiet. Fil-mijiet. Xejn Riolo għal Net News.